Il-vot huwa l-unika għodda demokratika li baqalna f'sitwazzjoni fejn intilfet għal kollox il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fil-Mellieħa fejn tkellem dwar l-importanza li blażla li nagħmlu nuru li aħna rridu sewwa. Dik il-persuna hija dik il-mara, dak ir-raġel, dawk iż-żgħażagħ, dawk l-anzjani illi qudiem l-arroganza tal-gvern irridu jitkellmu bl-umiltà tal-vot illi fiskiet ta' darhom qed jirrealizzaw x'qed jiġri f'pajjiżna imma fl-iskiet tal-kaxxa tal-voti għandhom l-ikbar leħen setani. Adrian Delija semma kif minkejja l-intimidazzjoni personali qed jirċievi u mhu se jibża qatt milli jkompli jgħid il-verità. Għax din mhijiex ġlieda personali, imma hija ġlieda għal darb'oħra biex f'pajjiżna jirrenjaw is-sewwa u d-demokrazija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-aġir tal-gvern qed juri li s-sitwazzjoni fil-pajjiż hija kompletament differenti minn kif jipprova jpinġiha il-gvern ta' Joseph Muscat. Irrefera għal mod kif pajjiżna l-gvern qed jaħtaf il-poter ftit ftit u jinjora dak li jridu n-nies. U rrefera għan nuqqas ta' pjan fit-tul li qed iwassal għal ekonomija mhux sostenibbli li issa ukkonfermat li waslet għal deficit. Adrian Delija kwota wkoll statistika pubblikata mill-Kummissjoni Ewropea li kkonfermat li meta wieħed iqabbel il-pagi mal-mod kif qed togħla l-ħajja, il-pagi tal-ħaddiema Maltin qed jonqsu. Allura l-ħaddim Malti qiegħed f'morsa illi qed tafas. Il-pagi ma jistgħux jiċċaqalqu, il-Ministru jġib iktar nies ħalli l-pagi jibqgħu hemm u l-prezzijiet għoljin u l-prezzijiet jibqgħu jolew. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-anzjani u dwar l-iskema mħabbra mill-gvern din il-ġimgħa dwar trasferiment tal-proprjetà tal-anzjani. Fi żmien in-nazzjonalisti kulħadd kien qed isir sit ta' daru, kulħadd kellu saqaf fuq rasu u gvern soċjalista qed jgħidilkom mutu kmieni, morru ddejnu, tieħdux pensjoni, l-art tagħna mhix għalikom imma l-barranin li rrid inġib ġewwa pajjiżna biex jiġu jaqlawha, jikluha u jitilqu. Daku Joseph Muscat, daku gvern bla pjan, daku illi ġab gvern soċjalista. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija fakkar li fil-manifest tal-Partiti Soċjalisti Ewropej hemm imbuttatura favur l-abort. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista dejjem iddikjara li hu favur il-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-abort b'mod assolut. Il-Partit Nazzjonalista kien għadu u ħajjibqa' favur il-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha. Adrian Delija semma li pajjiżna qed iħallas prezz qares għal korruzzjoni, mhux biss fir-rigward ta' reputazzjoni, iżda wkoll f'dak li għandu x'jaqsam mas-sostenibilità tal-finanzi. Spejjeż rikorrenti kawża tal-ammont kbir ta' nies li ingħataw positions of trust kif ukoll in-nuqqas ta' investiment. Biex insewwu dan kollu, rridu nkunu aħna li bil-vot tagħna inwasslu l-messaġġ li f'pajjiżna rridu l-ġustizzja, is-sewwa u d-demokrazija. Temm jgħid Adrian Delija.